Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor xi qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Matthew Schembri. Matthew studja l-arti viżiva fl-Università ta' Malta u qed jissokta bl-istudji tiegħu permezz ta' Masters fl-Arti Diġitali. Huwa ħasem f'bosta wirjiet fosthom Divergent Thinkers 04 fl-2015 fejn rebaħ l-ewwel premju bl-installazzjoni tiegħu Social Kitchen. Din il-passjoni tiegħu lejn l-arti viżiva tiżewweġ ukoll ma' passjoni oħra lejn il-kitba kreattiva bil-Malti. Huwa ħasem f'taħżiż għall-ewwel darba fl-2014 u poeżiji u proża minn tiegħu ġew ippubblikati fir-rivista ta' l-Għaqda tal-Malti Università Leħen il-Malti. Matthew Schembri huwa r-rebbieħ tal-Konkors Letteratura għaż-żgħażagħ 2016 bil-manuskritt tiegħu stessi. Allura Matthew, xi qrajt dan l-aħħar? L-għonet nixtieq nirringrazzjakom tal-istedina u nixtieq nirringrazzjakom ukoll tal-impenn tagħkom dan il-programm sabiex inrawmu iktar il-qari f'Malta. Jiena llum miegħi ġibt żewġ kotba, wieħed li rajtu kollu u liħor li qiegħed naqrah bħalissa. Li qiegħed naqra bħalissa huwa ktieb reċenti li jismu Rocket ta' Lorraine Vella. Huwa ktieb li joħodna fil-futur, però il-ktieb li propja rajt sħiħ huwa ta' lingwa Ingliża li jismu The Road ta' Cormac McCarthy u li ħareġ fl-2006. Tidilna xi ħaġa dwar l-istorja tal-ktieb? Iva, dan il-ktieb jirrakkonta l-istorja ta' vjaġġ lejn minn nofsinhar għat-tramuntana tal-Istati Uniti, vjaġġ bejn missier u ibnu li huwa żgħir u f'dinja li hija li tinsab wara li seħħet avveniment katastrofiku li kważi neħħa l-abitanti kollha, però ftit minnhom baqgħu jgħixu fosthom dawn iż-żewġ karattri. Kif qed qabel huwa jaqa' taħt il-ġeneru tal-post-apokalittiku, il-kittieb ma jiffukax daqshekk fuq ta' ġara eżatt qabel jew inkella f'liema sena seħħet din dan l-avveniment, anzi huwa ktieb minimalist ħafna, nieqes ħafna mid-dettall, però ġifieri laqas biss il-karattri prinċipali laqas biss nafu x'isimhom, jagħtina ftit dettalji dwar x'ġara mill-lhom ukoll, però dan naħseb li l-kittieb jagħmlu biħsieb għaliex irid joħroġ iktar il-relazzjoni importanti u universali bejn missier u l-iben li toħroġ sewwa f'dan il-ktieb. U bliema mod toħroġ din ir-relazzjoni f'dan il-ktieb partikolari? Dawn infatti jinsabu fit-triq li qegħdin jivvjaġġaw u jixtiequ jaslu ħdejn ix-xatt. U hemm diversi simboli f'dan il-ktieb li jirrelataw ma' din l-universalità tagħhom li huma l-baħar u n-nar l-iktar, ix-xatt huwa dak li jixtiequ jaslu għalih. U meta jaslu it-tifel ikun daqsxejn diżappuntat għal xi raġuni li ħanħalliha għal min jixtieq jaqra l-ktieb biex ma nitillifx il-gost. Ukoll in-nar huwa simbolu importanti ħafna sabiex li jirrifletti dak li hu moralment tajjeb. Tirrifletti tista' tgħid li hija metafora għal ħajja wkoll u anki għad-dilemmi spiritwali u teoloġiċi li jaffaċċjaw il-missier u l-iben dwar il-kunċett ta' fejn hu Alla f'din is-sitwazzjoni daqshekk diffiċli u kif fej kollox f'dinja fej siru atti atroċi biex kulħadd jipprova jsalva u anki fejn kollox u gris u rmiet u dan. Però mhuwiex ktieb li tista' taqrah biex tħossok tajjeb, però kif jgħid hawnhekk jgħidu hawnhekk The Times, it is a work of such terrible beauty, ġifieri mid-diżastru mbagħad joħroġ dak is-sabiħ li hija ir-relazzjoni li qawwija li għandhom li hemm bejn il-missier u l-iben. Grazzi ħafna Matthew tal-li ġejt u ġibt miegħek dan il-ktieb. Grazzi lilkom. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna, aħna nistednukom tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant aqrawhom qarniet fa' kuljum.